tajjeb li kulħadd. Aħna bqajna għaddejjin blit-testjar dwar il-COVID ħalli naraw x'inhi s-sitwazzjoni. Mill-testjar li għamilna għandna aħbar tajba oħra fejn issa sibna li għandna 19 il-persuna oħra li fiequ. Dan ifisser li aħna nkunu bqajna nsegwuhom għamilnielhom it-testijiet u wara 14 il-ġurnata ħareġ ir-riżultat li huwa negattiv. Bekk allura dawn issa jibqgħu fi kwarantina ħalli jekk inkunu ċerti li huma jkunu qegħdin fiequ u anke li ma jkunx għadhom qegħdin iferxu l-virus. Bekk issa t-total ta' nies li fiequ huwa ta' 118. Minn dawn it-19 in-nies li fiequ kellna 14 minnhom li huma rġiel u 5 li huma nisa. Nerġa' nfakkarkom li jekk tħares lejn l-istatistika tagħna tan-numru ta' każijiet li qed ikollna simili bħalma jkun barra minn Malta, il-maġġor parti kienu rġiel. Narsu lejn l-etajiet ta' dawn it-19 il-każ li fiequ kellna 5 fl-etajiet ta' 20 sena, 4 fl-etajiet ta' 30 sena, 4 oħra fl-etajiet tal fuq minn 40 sena, 3 fuq l-age bracket ta' 50 sena, 2 ta' fuq 60 sena u persuna waħda il-fuq minn 80 sena. Tajb ngħidu wkoll li waħda minn dawn il-persuni kienet waħda minn dawk in-nies li qiegħda tiġi rikoverata fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u allura issa din hija persuna li wkoll f'din il-lista fieqet u tibqa' tinżamm kwarantina għal 7 ijiem oħra. Il-bieraħ għamilna 787 swab tests u minn dawn ħareġ każ wieħed li huwa pożittiv. Bekk issa it-total ta' każijiet li għandna ta' pożittivi huwa ta' 427. U allura jekk inneħħu dawk il-każijiet li fiequ u dawk it-tlieta li mietu, issa t-total ta' każi attivi huma ta' 306. Totali sa issa il-testijiet li għamilna huwa ta' 24,042 swabs li huwa numru li huwa għoli ħafna. Il-każ li kellna li ġie pożittiv mill-bieraħ llum huwa ta' marra ta' nazzjonalità mis-Serbja ta' 29 sena li hija residenti u taħdem hawn Malta u din fi 17 ta' April bdiet bis-sintomi ta' deni u ġeħ fil-ġogi ejja u ġeħ ta' ras. Din għamilniela it-test u ħareġ pożittiv, aħna għamilna l-investigazzjoni tagħna fuq dan il-każ u sibna li kienet qiegħda tmur fuq ix-xogħol waqt li bdew is-sintomi, allura għamilna il-contact tracing tagħna fuq l-impjegati tagħha, din taħdem f'kumpanija li hija privata u allura ma kellix kuntatt ma' klijenti barranin. U kuntatti tal-familja m'għandix. Dak kien l-aġġornament li kellna dwar dan il-każ wieħed li sa issa kellna pożittiv. Dejjem infakkarkom li bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet li qed ikollna huwa baxx li huwa sforz kollu tal-ħidma li qiegħda ssir minn diversi entitajiet, ħidma li qiegħda ssir ukoll min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa permezz tal-miżuri li aħna qegħdin nagħmlu, imma anke sforz ta' dak li qed isir bħala mill-persuni mill-popolazzjoni infusa. Għaliex aħna qegħdin naraw li l-maġġor parti tan-nies qegħdin jobdu regolamenti li kemm jista' jkun noqogħdu ġewwa noħorġu biss fejn vera hemm bżonn u li nipproteġu lil vulnerabbli għaliex dan huwa l-iktar mezz li għandna tajjeb aħna biex inkun nistgħu nżommu din is-sitwazzjoni. Importanti ħafna aħna li din is-sitwazzjoni li għandna nżommuha kif inhi għaliex jekk aħna ma nibqgħux nimxu mar-regolamenti hemm ċans kbir li aħna nerġgħu mmorru lura għall-istat li konna qabel fejn jibdew jiżdiedu l-każijiet u allura hemmhekk impoġġu iktar riskju lill-popolazzjoni. Allura importanti li intom ukoll tibqgħu issegwu dak l-istruzzjonijiet kemm jista' jkun li tibqgħu ġewwa, naf li llum il-ħadd u t-tempu sabiħ hemm barra, però araw naqra li x'tistgħu tagħmlu propju anke mid-dar tagħkom ħalli anke tgawdu lill-familja u lill-household tagħkom l-immedjata. Dear all, we have had good news because from the results that we have made, we have found that we have 19 further cases which have recovered, so our total number now of recovered cases is up to 118 cases. Yesterday we did 787 tests and from these we had 1 positive result and hence we have a total of 427 cases. So the actual active cases, when we remove those which have recovered and those who have passed away, is 306.
I appeal to everyone. This is a situation where we are having few cases. However, it is important to understand that the result of the few cases that we have is the result of the ongoing measures that we have ongoing. And also the result that people are adhering to this situation, adhering to staying in so that we won't get exposed to people who could be carrying the virus out there in the community. So I appeal to you again, it's very important to stay home so that we can stay safe. It's important so that we can stay home so we will not spread the virus to other people within the community, and especially important if you have relatives or friends who are vulnerable, encourage them to stay in, and also to help them by means of taking shopping for them, any medicines that they need, and care to their needs, but avoid direct contact so that we will keep them safe. So stay in and stay safe. Naddu issa għal-ġurnalisti. Julia, minn Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. Two questions. Firstly, we're seeing countries such as the UK are facing issues and delays with the importation of medical resources and protective gear. Is Malta facing similar issues? And secondly, today's news is very good, but what are the conditions of those patients in ITU, please? Thank you. Iva, is-sitwazzjoni bħalissa bħalma qegħdin naraw li l-COVID mhix qed taffettwa l-Malta biss, però hija pandemija li qed taffettwa l kulħadd. U allura inti jkollok sitwazzjonijiet fejn il-risorsi li jkollok bżonn bħal pereżempju equipment, mediċini, personal protective equipment required u demand minn kulħadd. Aħna konna ħsibna minn qabel, għamilna ħafna wkoll requests biex inkun nistgħu ikollna dawn il-PPE u l-medical equipment, u bħalma qegħdin taraw ukoll fl-aġġornament li qed ikolkom aħna kontinwament qed ikollna stocks li qegħdin jaslu biex aħna hekk ikollna il-preparamenti kollha li hemm bżonn biex inkun nistgħu nilqgħu għal din il-mewġa. Fuq rigward ta' ITU, il-pazjenti li hemm l-ITU huma l-istess żewġ persuni li għadhom hemmhekk, għandna persuna li għadu fuq il-ventilator imma l-qagħda tiegħu tinstab sabli ħafna, u hemm persuna oħra li għadu qiegħed jinżamm l-ITU minħabba monitoring u anke trattament tal-kundizzjoni tiegħu. Francesco, Net News. Insellim lek Prof. Gauci l-wara nofsinhar it-tajjeb. L-ewwel domanda tiegħi hija forsi tista' tgħidilna dwar il-kundizzjoni ta' tarbija ta' xahar illi kienet ġiet imsemmija aktar kmieni dan ix-xahar. Tieni nett ovvjament nilqgħu b'sodisfazzjoni din l-aħbar li persuna waħda biss hija pożittiva, hija numru żgħir ħafna, però ovvjament nafu illi bħalma ġieli semmejt inti hawn l-asintomatiċi. Issa biex miżuri ta' social distancing jiġu rilaxxati għal kollox, iridu nistennew il-vaċċin jew inkella xorta waħda ġala darba nitlaqmu kawża tal-globalizzazzjoni nafu li viruses bħal dawn mhux l-ewwel u laqqas l-aħħar. Ġifieri social measures bħal dawn miżuri soċjali ta' social distancing ser jibqgħu forsi xi ftit jew wisq invoga. Grazzi ħafna. Il-baby li kellna tinsab f'kondizzjoni tajba ħafna. Fuq miżuri ta' rilaxxament, importanti nifhmu li aħna għandna di sitwazzjoni bħalissa fejn għandna numru żgħir ta' każijiet sforz ta' sitwazzjoni li aħna konna qegħdin indaħlu l-miżuri li kienu qed joħorġu proporzjonalment skont is-sitwazzjoni li qed ikollna. U l-istess meta hemmhekk naraw li hemm il-kundizzjoni kollha li huma meħtieġa li aħna naraw li għandna sitwazzjoni li hija stabbli, hemmhekk meta mbagħad jibda jiġi deċiż li inti tista' tirrilaxxa xi miżuri milli dejjem saru, importanti li inti tagħżel li huma miżuri ma tistax taqbad u tneħħi l-miżuri kollha f'daqqa waħda. Għaliex inkella nispiċċaw f'sitwazzjoni bħalma spiċċaw pereżempju Hong Kong, Singapore, China li nibdew naraw li jista' jkollok effett li jkollok ħafna każijiet f'daqqa waħda. Allura dik hija sitwazzjoni li aħna ma rridux u rridu nkunu bil-għaqal biżżejjed li meta aħna naslu l-waqt biex aħna nibdew nirrilaxxaw, nkunu żgur li nibdew nirrilaxxaw bil-mod ħafna, imma wkoll jkun hemm monitoraġġ tas-sitwazzjoni għaliex mal-inqas ħiel li nistgħu nibdew naraw li jkun hemm il-każijiet li jibdew jitilgħu nkunu rridu mmorru lura ħalli nkunu żgur li aħna nkunu qed nipproteġu l-popolazzjoni tagħna. Christina, Times? Professor Gauci, usually there are around 1,000 tests done. Yesterday there were 787. Is there a reason that there were less tests done? Mela,
Iva, dan huwa punt importanti ħafna, Kristina, li konna qegħdin naraw li f'kull weekend li aħna meta tajb infakru x'inhija l-mod ta' kif jiġu ibbukjati wkoll it-testijiet. Ħafna minn nies li qegħdin iċemplu fuq il-111 għaliex għandhom is-sintomi, aħna hemmhekk nevalwaw is-sitwazzjoni tagħhom u nibbukjawhom mat-test billi ntuhom ħin li huma għandhom imorru fiċ-ċentri li għandna aħna l-ħabs tagħna. Għandek ukoll numru ta' testijiet li qegħdin isiru wkoll minn Mater Dei u anke fil-kura primarja u anke fl-isptar ġenerali ta' Għawdex kif ukoll il-ħab li għandna f'Għawdex. Li qed jiġri qegħdin naraw li sfortunatament li kun hemm nies li nkunu tajnihom appuntament u fil-weekend dawn ma jiġux. Jista' jkun li forsi dawn għax ħassew li s-sintomi marulhom, infatti qegħdin nagħmlu wkoll qegħdin nikkontattjaw il dawn nies ħanaraw għalfejn huma ma ġewx. Waħda mir-raġunijiet għaliex kien hemm minnhom li ħassew li s-sintomi marulhom. Però rridu niftakru l-importanti jekk inti kellek is-sintomi u anke marru lura s-sintomi ġifieri m'inti tqedħol xejn, xorta importanti li għad-darba bdew is-sintomi tiġi ħalli tagħmlulek it-test għaliex aħna nafu li s-sitwazzjoni qiegħda li inti ħafna minn dawn il-cases li qed ikollna ikollhom is-sintomi u malarja għaddilhom, imma xorta at that stage ikun għadhom qegħdin iġorru l-virus, xorta ikun għadhom jistgħu jagħtu l-virus lil ħaddieħor. Allura l-appell tiegħi huwa qiegħed li aħna qegħdin nagħmlu l-ħidma tagħna għandna l-istaff ikunu qegħdin jistennew kemm hemm. Weekend u mhux aħna xorta nibqgħu għaddejn bil-ħidma tagħna. Jekk inti ċempilt u kellek appuntament, importanti li żommu dak l-appuntament u tiġi. Li hemm TVM? Il-wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci. Malta dejjem kellha pjan ta' kontingenza maqsum f'6 fażi li ġie attivat f'din il-pandemija. Xtaqt nistaqsik l-ewwel nett preżentament f'liema fażi ninsabu u t-tieni mistoqsija jekk tippermettili minħabba li t-testijiet qed isiru l-aktar lil persuni meqjusa f'riskju għoli, pereżempju residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar u dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Jista' jkun li dan qed iwassal għal żbilanċ fl-R factor? Grazzi ħafna. Tajjeb li qed insemmu hija li aħna kif dejjem għedna il-pjan ta' kontingenza tagħna dejjem nippreparawh minn qabel, però ikun pjan li jkun subject ta' revision għaliex inti dejjem trid tadatta s-sitwazzjoni li jkun qiegħed ikollok. B'sempju aħna fil-bidu aħna konna għamilna l-pjan li inti tista' tistenna xi jkun qed jiġri u mbagħad dejjem tadatta. Anke issa bħalissa aħna għaddejjin ukoll bil-pjanijiet ħalli naraw fil-phases li ġejjin x'inkunu qegħdin nagħmlu, però dak il-pjan ikun dejjem qiegħed joqgħod fuq is-sitwazzjoni epidemioloġika ta' sitwazzjoni li konna qudiemna. U din torbot ukoll mat-tieni mistoqsija li aħna mill-cases li qiegħed ikollna u mit-testijiet li qed ikollna aħna qegħdin ukoll nikkonsidraw xi jkunu n-nies li jkunu qegħdin jagħmlu dawn it-testijiet għaliex hemmhekk inti importanti ħafna li jekk inti jkollok numru ta' każijiet li huma qegħdin jiġu forward anke biex jagħmlu t-testijiet naraw li inti jkollok il-maġġor parti tagħhom li jkunu nies li jkollhom is-sintomi għaliex inti hemmhekk kun vera qed tara x'inhija l-istorja hemm barra. Julian, Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gawci. So, obviously today we also had no new cases from the Halfar Open Center. How many tests were carried out yesterday? And as a follow-up to that, we've seen sort of the batch of testing numbers been relatively low, within 20 to 30 tests per day. Given that so many are being found through random testing, why aren't health authorities conducting large groups of testing for, considering there's about 1,200 people inside the center? Mela, il-pjan ta' testijiet li qed isiru f'Halfar center fejn hemm il-kwarantina kien qed isir bi pjan ħalli aħna nkun nistgħu naqbdu section ta' l-immigranti skont fejn ikunu qegħdin. U propju għalhekk aħna konna qegħdin nagħmlu testijiet wieħed wara l-ieħor u nkunu qegħdin naraw dawk in-nies li qed jiġu pożittivi u hemmhekk niżolawhom u dak li jkunu magħhom ukoll naraw fejn kienu qegħdin ukoll. Il-bieraħ għamilna 20 test ieħor fuq l-istess ċentru minn dawn ma ħareġ l-ebda wieħed li huwa pożittiv. Dan xorta aħna qegħdin nibqgħu għaddejjin bit-testijiet tagħna ħalli kemm jista' jkun nkun nistgħu nikkontenjaw is-sitwazzjoni hemmhekk. Simeon, One News. Għan nofsinhar tajjeb, Professor Gawci. Għandi żewġ mistoqsijiet. L-ewwel mistoqsija hija dwar qed nisimgħu li hemm lista sħiħa ta' sintomi li wieħed jista' jindika li għandu il-COVID. Semmew anke sintomi differenti bħal diarrea u affarijiet oħra. Forsi xtaqt nistaqsik jekk hemm sintomu ieħor li ma tantx issemma jew li anke ma semma xejn u li fil-fatt jista' jindika l-preżenza tal-virus. Forsi kellkom xi każ dak ir-rigward. U t-tieni mistoqsija hija
dwar għal diabetic, jekk jistax ikollu spike fil-livell ta' zokkor li tista' anke tieħdu bħala sintomu ta' coronavirus. Mela, is-sintomi li qegħdin naraw huma għandek is-sintomi li huma respiratorji li l-iktar li huma komuni anke jekk tħares ukoll lejn l-epidemioloġija anke ta' pajjiżi oħrajn huma li inti jkollok sola, tuħ ta' nifs u d-deni. Dawk huma l-iktar sintomi li huma komuni, però jista' jkollok ukoll sintomi relatati li huma respiratorji li huma l-grizmejn juġaw u ġieli wkoll ikun hemm atis jew inkella blocked nose. Kien hemm ukoll sintomi li huma relatati mas-sistema gastrointestinali li inti għandek waħda minnhom li bdiet toħroġ hija li jkun hemm nuqqas ta' xamm u nuqqas ta' toma, però anke diarrea u anke remettar. Ġifieri dawn huma sintomi li qegħdin naraw li huma l-iktar komuni, però wkoll aħna jekk naraw nies li qegħdin ikollhom ċertu sintomi li ma tkunx spjegata l-ebda raġuni oħra, aħna ħafna drabi niddiskutu mat-tabib il-każ ukoll u fejn ikun hemm bżonn ukoll nagħmlu test. Fuq kontrolli ta' zokkor, aħna nafu li meta inti għandek persuna li huwa diabetic, speċjalment dawk in-nies li jkunu insulin dependent diabetics, ġifieri li huma jkunu qegħdin jieħdu l-insulina, dawn huma l-iktar nies li huma jista' jkollhom komplikazzjonijiet jekk jaqbadhom il-virus. Allura aħna nkun rridu naraw li kemm jista' jkun ikun hemm kontroll tas-sitwazzjoni tad-diabeta ħalli inti hemmhekk jekk ikun persuna li huwa affettwat naqqaslu wkoll ir-riskju. Però nafu wkoll li kwalinkwa viral infection tista' tikkrealek sitwazzjoni fejn il-kontroll tad-diabete ma tkunx daqshekk tajba. U allura jekk ikun hemm nies li jkollhom żbilanċ fil-kontroll tagħhom hemmhekk tajjeb li jaraw minn xiex propju ġejja din is-sitwazzjoni flimkien mat-tabib tagħhom isir l-assessment. Karl, molto today. Karl? Gawċi, diġà, Professor Gawċi, tismani? Iva. Diġà intammilt aċċen għal-fatt li meta jibdew jitneħħew restrizzjonijiet u l-miżuri dan ħajkunu qed tagħmluh b'mod b'kawtel ħafna u dejjem tkunu qed attenti ħafna għal kif isir dan. Once li nibqgħu b'dawn l-istess numri li qegħdin bħalissa, numri relattivament żgħar, u jibdew jitneħħew dan restrizzjonijiet, taqbel li jibda jsir public testing, public swabs, ħalli forsi xi każijiet li ma tkunux sibtuhom through contact tracing tkun tistgħu tidentifikaw. Grazzi. Tajjeb, Karl. Din importanti ħafna li waħda mir-rekwiżiti li inti tagħmel xi lifting ta' miżuri hija li tkompli ssaħħaħ iktar it-testijiet li għandek ħalli aħna nkun nistgħu jekk ikun hemm xi każ kemm jista' jkun naqbduh mill-ewwel u din mill-ewwel kienet l-istrateġija tagħna kemm fil-phase ta' containment imma importanti ħafna li nibqgħu għaddejjin bija. Allura aħna ħanibqgħu insaħħu iktar il-numru ta' testijiet li qegħdin nagħmlu imma rridu wkoll konferenza mill-pubbliku li dawk kollha li huma jkollhom xi kwalinkwa sintomi li dejjem qegħdin insemmu aħna li huma jkollhom xi suspett mill-ewwel ikellmuna. Ħalli aħna veru nkun nistgħu naqbdu dawk il-cases li huma pożittivi u hemmhekk nkun nistgħu nagħmlu containment measures tagħna ta' iżolazzjoni, kwarantina u bekk aħna nkun nistgħu ngħaddu wkoll il-kura klinika lil persuna li għandhom bżonn imma anke dan ikun ta' gwadan nas-saħħa pubblika fejn inti tnaqqas il-firxa ta' din il-marda. Claudio mill-Orizzont. Nsellimlek, Prof. Gawċi, ftit tal-jiem ilu semmejt illi l-awtoritajiet tas-saħħa se jkunu qegħdin jikkomunikaw mad-djar tal-anzjani għal aktar miżuri biex tissaħħaħ is-sigurtà għar-residenti li jgħixu fihom. X'miżuri ttieħdu jew se jkunu qed jittieħdu f'dan ir-rigward u mistoqsija oħra fuq il-persuni li fiequ jekk mhumiex kollha Maltin. Grazzi. Importanti milli aħnilna dejjem bil-ħidma fuq djar tal-anzjani għax hemmhekk inħossu li hemmhekk għandek il-grupp ta' nies l-iktar li huma vulnerabbli għaliex huma anzjani u ħafna minnhom koll għandhom mart kroniku ieħor li jista' jpoġġihom vulnerabilità iktar. Aħna mill-ewwel bdejna l-ħidma tagħna l-iktar ħaġa importanti hija li inti jkollok infection control measures li huma tajbin ħafna fid-djar tal-anzjani. Għaliex hemmhekk inti tista' tnaqqas il-firxa ta' mart minn persuna għall-oħra u allura tikkontrolla s-sitwazzjoni. Iktar u iktar ukoll hija importanti li jekk ikun hemm xi każ li jista' jkollu sintomi jekk ikun hemm xi każ li huwa suspettuża aħna naqbduh mill-ewwel għal huwa qiegħda ssir il-ħidma dirett ma' djar tal-anzjani manka wkoll mal-aġenzija li hija responsabbli għall-istandards
standards u l-liċenzjar għad-djar tal-anzjani. Barra minn hekk ukoll qegħdin naraw min huma n-nies, il-carers, għandna diversi djar tal-anzjani li marru f'lockdown fejn huma mhux qed iħallu nies li jidħlu jaraw lil pazjenti, imma anka fejn inti għandek li l-carers ħafna minnhom jagħmlu numru ta' ġimgħat li jkunu qegħdin propju wkoll ma' dawn ir-residenti. Aħna wkoll qegħdin nagħmlu testijiet ukoll fuq dawk il-carers li jkunu qegħdin jidħlu minn barra qabel ma jidħlu propju fid-djar tal-anzjani. Però dejjem rridu nżommu moħħna li meta nkunu qegħdin nagħmlu dak it-test, l-swab test li l-persuna dak jindika s-sitwazzjoni ta' dak il-ħin. Allura ma noqogħdux biss fuq din is-sitwazzjoni u dejjem inkomplu nsegwu wkoll il-dawn il-carers u l-healthcare workers li jkun qegħdin jaħdmu ma' dawn residenti ħalli ma l-inqas indikazzjoni li dawn jistgħu jkunu qegħdin iġorru dawn il-virus aħna nkunu qegħdin nagħmlu test immedjat u jekk ikun hemm xi każ pożittiv mill-ewwel inneħħu ħalli naqsu r-riskju. Christoph minn Newsbook. L-ħadd tajjeb, żewġ mistoqsijiet minn naħa tiegħi. Kelletni community carer u qalt li dawn jiġru minn dara l-oħra fix-xogħol tagħhom, issa nixtieq għandhom jużaw bħala PPE peress li jkun qed jiltaqgħu ma' ħafna nies differenti jidher li jekk sar xi tip ta' risk assessment ir-riżultat tiegħu ma wasalx għand il-ħaddiema kollha. Mistoqsija jidher li qed jibqa' jkun hemm nies li jmorru x-xogħol minkejja li jkollhom xi tip ta' sintomi. Tafu fejn qed jiġru dan? Grazzi. Fuq il-community carers li għanna fid-djar li jkun qegħdin pereżempju jagħtu l-insulina jew inkella xi mediċini oħra li hemm fil-djar, aħna wkoll tkellimna mal-entitajiet li huma responsabbli minn dawn il-carers għaliex huwa importanti ħafna li dawn iżommuhom saħħithom huma l-inqas indikazzjoni li dawn għandhom xi sintomi hemmhekk huma mill-ewwel aħna naraw li huma ma jibqgħux jgħaddu dan il-xogħol ħalli jekk ma jesponux il ħadd ieħor. Importanti ħafna bħalma dejjem ngħidu li l-kuntatt man-nies meta jitlu fid-djar ikun minimu ħafna. Allora jekk inti persuna li qed tibbenefika minn dan is-servizz huwa importanti ħafna li jkun hemm preparamenti lesti, pereżempju jekk inti ħajkollok bżonn xi ħadd jiġi jagħtik l-insulina fid-dar tiegħek, importanti li inti tkun preparajt l-affarijiet kollha li hemm bżonn ħalli jekk il-kuntatt mal-persuna li tkun qed jgħaddilek din il-mediċina ikun kemm jista' jkun qasir ħafna u hemmhekk inti tista' tnaqqas ir-riskju li tista' tkun espost. Allura bekk dawn il-miżuri aħna nkunu qegħdin nikkontrollaw iktar is-sitwazzjoni f'kwalinkwa eventwalità. Dawk kienu il-mistoqsijiet li kellna mill-ġurnalisti, nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, nixtieq nirringrazzja lil pubbliku li segwina ta' kuljum, ġurnata wara ġurnata, aħna qegħdin inżommu l-appuntament tagħna magħkom għaliex nifhmu li intom dan l-aġġornamenti huma importanti għalikom biex tifhmu x'inhi għaddejja s-sitwazzjoni, imma anke mill-ħafna mistoqsijiet intelligenti li qed ikollna wkoll mill-ġurnalisti, importanti li intom hemmhekk tkunu qed inwieġbu dawk il-mistoqsijiet li għandkom intom ukoll. Nappellalkom biex intom tkomplu iżommu l-attenzjoni fuq din is-sitwazzjoni, vera n-numri huma żgħar, imma importanti li tibqgħu ġewwa ma toħorġux jekk vera m'hemm bżonn, importanti ħafna li dejjem nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli. Grazzi u l-ħadd it-tajjeb lil kulħadd.